Ħanismakom laħwa. Ħanara naqajdejkom il-fuq, tlaqna. Ħanarakom da xej. Tlaqna. Iż-żmien għaddej u ma nafx għalfej, qed nirrepet l-istess ħolma kull lejl. Niftakar iż-żmien li fiħdan ikbejt u dak li jgħat li żgur li ma nsejx. Kull storja li jgħat li qabbatni l-bart, nitlob li jitla' il-ġlied u l-mart, għax dak li kontajli kien realtà. Fil-ħajja ta' triq ma titħox l-età. Ħajtek żgur li ma marrex mal-pjan u l-viżjoni, għadni s'issa naħseb x'inhi d-definizzjoni tal-ħajja u t-tlajja u l-ostakli u l-uġieħ li tkun rajt bajnejk ma tistax tinsih. Qed li fuq il-bagalji li rajt dejn il-bib wara lejl tajjad li marqat xejn fih. Moħħok mifquħ bil-mistoqsijiet għalfejn twilid ġod il-loqdan kwid. Ħana rajdejkom il-fuq l-ħwa. Fittex it-triq, fittex it-triq, fittex dak li tixtieq. Tħares għat-lura, insa l-inkwiet. Inti dik lajta li tikser iskiet. Konna dna tfal, moħna fil-lob minn ġuvni żgħir kbirt fraġel sod. Qed tipprova tagħmel dak li vera tħobb, imma lajnuna mid-dera baqa' dejjem il-bot. Taħdem sa tar tixtieq tasal x'imkien, tibża lil ħajja se taqlek sa tmiem. Sellem bis-sima lil kull min jitħaqlek għalkemm id-destin xejn milli ħaqek. Foċejja waqt uragan meta jfaqqar rat, sibt il-mewx kontrik imissa żgur impreparat. Għal kull minn quddiemek inti kanu nikkargat, dejjem lest b'risposta lil kull min iddubitak. Wasalna saw minna lajnuna ta' illum il-ġurnata ninsab vera grat. U hekk il-problemi li kelli qudiemi saru memorji u ħallejthom f'ritrat. Ħana rajdejkom. Hey, hey, qed ifittex it-triq, hey, hey, hey. Fittex it-triq, fittex dak li tixtieq. Tħares għat-lura, insa l-inkwiet. Inti dik lajta li tikser iskiet. Thank you.